Il-kumpanija tal-periti AP Valletta ġiet magħżula għall-Premju prestiġjuż Ewropew għar-riġenerazzjoni tal-Belt. Id-ditta tal-periti hija fost 4 finalisti f'kategorija relatata ma' xogħlijiet li għandhom x'jaqsmu ma' innovazzjoni, mogħtija fih dan il-Wirt Ewropew. Dawn il-premijiet li għandhom l-għan li juru l-wirt kulturali huma riżors qawwi għat-tisħiħ tal-iskambju internazzjonali u għall-iżvilupp sostenibbli mmexxi mill-innovazzjoni. AP Valletta ġiet innominata mill-Kunsill Lokali tal-Belt għal bosta proġetti tagħha madwar il-Belt li servew bħala riżors tal-benefiċċji intangibbli li disinn rigorusu proċessi relatati mal-wirt jistgħu jiġġeneraw għall-Belt u l-komunità tagħha. Id-direttur eżekuttiv ta' din id-ditta spjega li l-ġurija apprezzat ħafna l-perspettiva dinamika tax-xogħlijiet li għamlet din il-kumpanija. Minħabba x-xogħol li għamel l-uffiċċju tagħna fil-Belt fl-aħħar 25-30 sena. Il-bażi tiegħu li huma proġetti li jippremjaw proġetti fil-wirt storiku tal-post, però li jkollhom xejra innovattiva. Fatt wieħed mill-eżempju huwa pereżempju l-lift tal-Belt fejn li jinvolvi proġett li huwa ċertament importanti fis-sens ta' wirt storiku, però fl-istess ħin huwa innovattiv għax iġeddet mod ta' trasport li ma kienx qed jintuża ħafna żmien. Felice spjega li fost il-proġetti tal-kumpanija hemm it-trasformazzjoni tal-kappella tas-seklu 19 fl-uffiċini tal-Borża ta' Malta, l-estensjoni tal-Mużew tal-Kon-Katidral ta' San Ġwann u r-restawr tal-Katidral Anglikan ta' San Pawl. Hemm proġetti li huma lesti li huma parti mill-kuntest urban tal-Belt, tipo pereżempju il-waterfront tal-Belt, il-parteċipazzjoni tagħna fil-proġett pereżempju ta' bil-Belt u hekk. Però hemm ukoll proġetti li qed isiru bħalissa, partikolarment hemm l-estensjoni tal-Mużew ta' San Ġwann, Mużew tal-Letteratura ġdid tal-Kunsill tal-Ktieb. Proġetti ta' dan it-tip illi jinvolvu mhux biss ir-restawr imma t-tiġdid tal-Belt.